Oriġinat fir-Renju Unit. Tiġi ċelebrata l-għada tal-milied f'diversi pajjiżi u għal-bosta hija festa pubblika, il-Boxing Day. Lura għas-seklu 17 fir-Renju Unit li mallem sinjur kien jagħti kaxxa mimlija affarijiet bħala rigal tal-milied lis-sefturi tiegħu. Din il-kaxxa kienet tissejjaħ Christmas Box u minn hawn bdiet l-użu tal-kelma Boxing Day. Tradizzjoni oħra li għenet fl-isem ta' Boxing Day hija dik li fil-parroċċi tal-Irħula l-għada tal-milied kienet tinfetaħ kaxxa ta' donazzjonijiet mill-ġbura minn nies ta' dik l-istess parroċċa. Lil-fuqra, f'din il-ġurnata jitfakru dawk il-persuni li huma fil-bżonn u l-importanza tal-għoti ta' flus għal-karità. F'Katalunja, ir-Repubblika Ċeka, il-Ġermanja, l-Ungerija, l-Olanda, il-Polonja, ir-Rumanija, l-Slovakkja u fl-Iskandinavja, il-Boxing Day titqies bħala tieni ġurnata tal-milied. Fir-Renju Unit din hija Bank Holiday. Iżda l-pajjiżi oħra fosthom il-Kanada u l-Awstralja, il-Boxing Day hija magħrufa għax-xiri u l-iskontijiet fuq il-prodotti, fejn eluf ta' persuni jimlew il-ħwienet sabiex jakkwistaw xi ħaġa irħas mis-soltu. F'din il-ġurnata l-Knisja Kattolika tiċċelebra il-festa tal-Martri San Stefnu.